Il-residenti ta' San Vincenz u l-anzjani fil-komunità se jibdew gawdu minn servizzi ta' gerontologija iktar viċin taħħom. Dan ikkif wara l-infetħat il-klinika ta', lin ta dentistrija fil-istess residenza, issa kien inaugurat laboratorju minn fejn s-sir hidma fuq id-dentaturi. Laboratorju li jifforma parti il-bidlit gbar f'San Vincenz u li se jkunet jindirizza l-aspet ta' efficienza. Dwar u iktar tkellem il-manager ta' servizzi teknoloġiċi dentali Mario Zarb. Kull bitċa xoll li, li toħroċ minna unnek, ħajibda jkolla li semta l-pazjent miktub fuqa. Dik hija essenzjali li ħafna għalix il-pazjenti jistajkun li il dentatura tintilfilom. Allura, tkun an nurses jew il-carers taħħom l-li il identifika u id-dentatura ta' minn tkun ġoħra li għedin namlu ija li per eżempju tiswijiet jew addizjoni ma dentaturi dawn ħajsiru fi zmin ta' inqas minn 24 sija. Il-proċess se jisir bil-isin ta' dentatura jittieħdu fil-klinika li tinsab viċin ħafna. Fil-wakt li dentatura jissir f'dan il-laboratorju ġdijt. Laboratorju li se joffri opportunità li l-studenti universitari ta' dentistrija biex jesperjenzaw il-qasam tal-ġerantologija u koll. Żar per u kolli għall ewwel darba kemm f'pajjiżna u kif ukoll fl-Ewropa, il-professjonisti qed joħorġu fil-komunità u qed jagħtu informazzjoni fuq il-kura tad-dentatura is servizz ta' dan il-laboratorju fil-waqt li mhux istred biss għal residenti ta' San Vincenz se jkun qed il-ħajja tal-istess residenti. Minkejja li kellhom is-servizz ta' dentistri hawnhekk, xorta meta kienu kollhom problemi bid-dentaturi rridu joħorġu barra minn din ir-residenza. Allura ser jkunu qegħdin jingħataw is-servizz hawnhekk stess mhux huma biss man nkanis li ġejjin mill-komunità.